Issa sinjuri nippreżentawkom il-grupp BrownRice! Aqbad ktib u ibda studja dwar ix-xjenza u l-ħolqien Tiqax tikteb u ibqa' aqra u tkomplix taħlil iż-żmien. ħallik mill-lafhom il-ħrejjef mitpinċija u teatrin kompli studja x'dalwaqt tikber ftakar li jaħrab il-ħin. Ibni studja, binti studja, għax tal-waqt l-eżamiet Naqru kemm flus infaqnilkom fil-privatijiet. Ibni studja, binti studja, għax tal-waqt l-eżamiet Naqru kemm flus infaqnilkom fil-privatijiet. Minn filgħodu sa flasija obbligati nistudjaw m'hemm sħad toħleħ li fl-istudju kollu żejjed qed jallaw. Iliduna b'malki għolja b'kull ċertifikat daqsis kodba kbar qegħdin jifnuna tfulitna iżjed ma' dis. Ibni studja, binti studja, għax tal-waqt l-eżamiet Naqru kemm flus infaqnilkom fil-privatijiet. Ibni studja, binti studja, għax tal-waqt l-eżamiet Naqru kemm flus infaqnilkom fil-privatijiet. Donnu l-ħolm u l-fantasiji saru kollha ħmelijiet skopa l-ħajti semmew wieħed il-jum ta' l-esamijiet. Ibni studja, binti studja, għax tal-waqt l-eżamiet